Insabu ġo fabrika li għawek jisiru ħafna prodotti fostom il-BLUESHAPE batteries. Ir-riċerka għaw ġow hija parti tar-rutina ta' kuljum. Ejja ħammorru flimkien ħan siru nafu x'hemm ġewwa batterija. Mela engineer, ħan nibda nsaqsik dil-domanda, mela, kulħadd għandu smartphone, eżempju hawnhekk għandi Samsung Galaxy Note 3. X'tip ta' batterija għandhom ġew fihom daw? Hemm il-ġurnata dawn maġġor parti huma kollha lithium-ion battery, għax il-lithium-ion battery għandha saħħa, duration, jiġifieri ħafna iktar minn il-batteries l-oħrajn. Ħafna nies issa jużaw dawn id-DSLRs, imma għandhom problema għax il-batterija tagħhom hija żgħira. Soluzzjoni tal-BLUESHAPE hija li għamilna batterija universal battery li aħna nsejħula BUBBLEPACK. Dina tista twaħħala ma' tripod minn hawnhekk u hawnhekk teħel mal-kamera u din tiżżar ma tinqala tislajdja u mbagħad tista' tillokja u jiġi arranġament fuq tripod. Jew inkella tista anki għandna aċċessorji pereżempju d-dendila ma' ċintori. Għandha diversi outputs, pereżempju 11.2 jew inkella 8.4 selectable. Allura tista' tħaddem diversi tipi ta' kamera. Huma batteries teknoloġija lithium-ion, saħħithom ħafna parti din is-saħħa elettrika li fihom, fihom anke saħħa fiżika. Ibqgħu hemm għax daqt ħanagħmlu drop test ta' din il-batterija ħon nittestjaw is-saħħa tagħha. Hawnhekk jiġri l-fażi tad-design, x'jiġri waqt id-design? Il-prodotti kollha tagħna niddiżinjhom kollha aħna in-house, kull design involut. Il-ħin qed naħdmu fuq il-V-plate li hija ditawn li dija l-mudell antik tagħna, din teħel mal-kameras kollha li jeżistu u l-batterija teħel hawnhekk. Ħaj kollha features tipo il-BUBBLEPACK li kollha voltages differenti wkoll ġo fiha, tista' teħel ma' kamera żgħar, ma' kamera żgbar, eċetera eċetera. Ħanibdew l-ewwel drop test tagħna mela li ħanagħmlu hawnhekk f'idejha għandi l-BLUESHAPE GRANITE 270HD għan iċċekkja li qed jaħdem infatti jekk jiena nafas il-buttun qed naraw li l-power qed jitla' ġifieri u qed jaħdem mela nwaqgħuh minn shoulder height. U issa il-moment li naraw u infatti il-battery għadet taħdem. Issa ħanagħmel it-tieni test. Ħanaddi minn fuqha bil-karozza tiegħi. Mela kif rajt poġġejt il-batterija mal-art, issa ħansuq minn fuqha. Mela, kif rajtu hemmhekk għaddejna minn fuq il-batterija, għal-filming aħna għaddejna aktar minn darba, kull darba li għaddejna minn fuqha miskina ħassejta ġo fija tidher ċara li miskina xi ħaġa għaddiet minn fuqha. Il-klip għadu tajb ma l-iktar moment ngħidu hekk the moment of truth kif jgħidu bl-Ingliżi hija jekk il-batterija għadix taħdem. U jekk jiena nafaż il-buttuna flimkien ħan siru nafu u hemmhekk kif qed naraw xelu l-LEDs, jiġifieri l-batterija għadha taħdem. U interessanti, dini għal-gadget li tħaddem il-gadgets tagħna, il-batterija fil-każ ta' di, il-batterija tad-ditta BLUESHAPE.